Il-Wirja Kappella Vex Croix Spessunita ilha waqfa mill-2012 hija dedikata l-Ġbija tal-Wiċċ ta' Kristu li jinsab propju fiċ-ċentru ta' din il-Wirja Kappella u din issa hija l-11 sena konsekuttiva illi qiegħed norganizza f'dan il-ġranet tal-ġimgħa imqazza. F'din il-Wirja Kappella nsibu set vari tal-Passjoni li bdew mill-ġrajja ta' ħadd il-Palm id-daħla ta' Kristu f'Ġerusalemm ovvjament saħat il-għid sal-qawmin ta' Kristu. U set ta' vari maħdum mill-artista awċi l-istatwarju Manuel Boħaġar mir-Rabat Għawdex ukoll u is-set tal-dan il-proġett ambizzjuż bda fil-sena 2014 bl-ewwel vara tkun dik ta' Ġesu fl-Ort tal-Ġetsemani. Apparti is-set tal-vari li rakkontaw il-passjoni kollha ta' Ġesu, insibu wkoll żewġ statwi, waħda hija ġbija tad-Duluri li hija warajja, hija xogħol antik f'Lecce, kif ukoll Ġesu msallab il-Kurċifiż li huwa wkoll xogħol f'Lecce. Ix-xogħol kollu tanjam li nsibu f'din il-Wirja Kappella huwa maħdum minn missieri Amante Merċija illi prattikament għamel dan ix-xogħol b'imħabba u biex ngħid hekk b'sentimentaliżmu qawwi għaliex fl-aħħar mill-aħħar in-namra għal dan id-delizzju ħalli nsejjaħlu hekk propju jiena rċevejtu mingħand missieri. U allura dan għalija ifisser ħafna. Nixtieq nirringrazzja lilkom ukoll ta' din l-opportunità li qegħdin tagħtu lili, il-familja tiegħi u din il-kappella għaliex fl-aħħar mill-aħħar jiena s-sodisfazzjon tiegħi jkun meta jiġi xi ħadd hawnhekk iżur din il-Wirja Kappella u propju jgħidulna isma' hawnhekk hawn xi ħaġa mhix kappell mhix wirja ta' kollezzjoni ta' vari li hija sbieħ u ma sbieħ u ta' min jinkoraġġihom. Però l-mod kif inhi mżejna l-ambjent tagħha huwa diġà xi ħaġa naturali bil-ħnejjiet kif nafu aħna stejl tradizzjonali. Kull ma jkun joqsu kemm jiġi mżejjen għal din l-okkażjoni tal-ġimgħa mqazza. U għalhekk minn ġdid nerġa' ngħidilkom grazzi ta' din l-opportunità illi qegħdin tagħtuna.